Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg tenna proposta li skontu tnaqqas it-traffiku, avolja hu stess kien ammetta li personalment ma jidħolx għalija għax qal li finanzjarjament ma jaqbellux. Fuq ix-xandir nazzjonali waqt il-programm ta' diskussjoni ekstra, Bernard Gregg kien mistoqsi dwar soluzzjonijiet ta' traffiku u kien hawn fejn tenna li jagħti somma flus biex inti tirrinunzja l-karozza tiegħek għal 5 snin. Għadu somma flus b'saħħitha lill-familja illi tnaħħi l-karozza tagħha però li ma tdaħħalix, ma tixtrix oħra fi żmien 5 snin fost oħrajn. Din l-istess proposta sentejn ilu kien mistoqsi point blank fuqha u on record għalli ma taqbillux lilu personali għax il-karozza li għandu tiswa iżjed u għalhekk mhux proposta tajba għalih stess. Will you make use of the 10,000 euro scheme and give up your car and go car free? Thank you. Thank you very much. Well, my car right now is a bit more expensive than that. Maybe I can do it later. Nuża karozza bla biex is-sens komun mbagħad jirbaħu. Karozza li tiswi naqas minn 10,000 nċedi lilha u allura nieħu kieku lotja jiena wkoll għaliex le. Fil-programm Extra it-tnejn fil-għaxija Bernard Gregg ġie mistoqsi wkoll fuq diversi suġġetti oħrajn, inkluż il-ħaddiema barranin. Hawn il-preżentatur u ġurnalist Xavier Balzan beda jgħidlu biex jagħtih soluzzjonijiet għandu u tenna soluzzjoni li baqa' jgħid biha. Jiġifieri dik li jrid li ssir konferenza dwar il-ħaddiema barranin. Dwejja nagħmlu konferenza nazzjonali dwar il-popolazzjoni biex nifmu dwar temi oħrajn fosthom il-finanzjament tal-partiti liġi li hu baqa' jikser sfaċċatament. Il-kap nazzjonalista qal li jrid li l-gvern jiffinanzjalu l-partit li hu stess ftit ilu ammetta li għadu bdejn qrib 32 miljun euro. Qal ukoll li jrid jolli l-paga tiegħu imbagħad saħaq li dwar l-għażliet li għandu l-poplu u l-għażla mhijiex dwaru. ma naqbilx miegħek sejri. Ma taqbilx miegħek. Ma naqbilx miegħek. Because this is not about me.